Il-Gżejjer Maltin huma magħrufa għall-ambjent seren u sigur tagħhom tant li diversi ġurnali spiss jirrappurtaw li Malta hija fost l-aqwa pajjiżi fid-dinja fejn wieħed jista' jgħix u jirtira. Kien għalhekk bir-raġun li bosta persuni madwar Malta il-ġimgħa filgħaxija ċemplu lil One News maħsuda wara li ħassew teżżiża fid-djar tagħhom. Ħafna oħrajn kitbu fuq is-siti soċjali sabiex jirrappurtaw dan it-teżżiż mhux tas-soltu f'diversi żoni madwar il-pajjiż. Iżda x'kienet il-kawża wara dan kollu? One News tkellem ma' Dr. Pauline Gallia, kap tad-Dipartiment tal-Monitoraġġ u r-Riċerka fuq iċ-ċaliq siżmiku fih dan l-Università ta' Malta. Dan il-terremot kien fil-baħar fin-nofsinhar tal-Greċja. Iċ-ċentru tiegħu kien madwar 100 kilometru taħt il-wiċċ tad-dinja, jiġifieri terremot pjuttost fil-fond. Il-qawwa tiegħu kien madwar 5.7 fuq l-iskala Richter, jiġifieri ma jiġix ikkonsidrat bħala xi terremot qawwi ħafna, però għandna esperjenza li minn dawk in-naħat jinħassu pjuttost tew terremoti, jiġifieri minn Malta. Fil-fatt dan it-terremot kien madwar 850 kilometru il-bogħod, jiġifieri distanza pjuttost kbira, però forsi għaliex ukoll kien fil-fond u l-mod kif tasal l-enerġija u Malta inħass minn ħafna nies, però ma kienx xi terremot mill-gbarnet ħanajdu hekk. Staqsejnija wkoll jekk il-Gżejjer Maltin humiex fir-riskju ta' xi terremot. Ir-riskju mit-terremoti għal Malta nistgħu ngħidu li mhuwiex kbir ħafna, però ma nistgħux ngħidu li huwa żero laqqas ma nistgħux ma nagħtux każ ukoll, però għadhom qed isiru studji fuq dan ir-riskju għaw Malta.